Spezia 2 Juventus 3 li ġewwa Juventus Club vera mora ta' Birkirkara Manuel Masmoni. Għadu kemm segwa l-logħba ġewwa l-klabb tagħna. Mas waslet l-ewwel rebħa tal-istaġun ġo Serie A wara kedda, wara ħafna tqanżieħ imma waslet 2-3. X'taħseb il-logħba ġenerali llum il-prestazzjoni tat-tim? Ifhimni, għadna fis-sens fil-bidu tagħna, għajmin l-ewwel rebħa, imma asnaf, isna għadna hemm m'għadniex hemmhekk, ifhimni, għadna rridu naraw Allegri x'jista' joffri wkollu. Ifhimni, jiena naħseb kien hemm ċerti players li spikkaw għalija forsi kien hemm tista' tgħid tibala mill-logħba kbira għalija for example, jiġifieri. Kien hemm forsi dawk il-players li spikkaw għalik waqt il-logħba llum Kienu l-ewwel gowl tiegħu, jiġifieri għalmenu nafu issa li jista' joffrilna goals, mhux bħalma kien qabel isu bil-Malti jibża mill-ballu. Issa naraw, x'eżni u naqra. Improvja, x'taħseb fuq Chiesa l-lejla? Chiesa tajjeb, u kien kollu fuq u l-ballonu, jiġifieri kien kollu jtella l-linji. Nalla kienu, fatt. Jiena ħaġa li ma tantx torqotni u min isegwi l-lop jinduna biha u tkellimna fuq għal-lejla wkoll huwa li għamilna l-maġġoranza ma hija mhux maġġoranza, ma minna ftit ħin mhux ħażin anke fil-lob ta' qabel li ħanu l-avversarju fuqna, anke jekk ikun avversarju tal-livell ta' Spezia, Empoli u Udinese, u jispiċċa jiskurja. Mhux taħseb fuq għal il-biċċa. Le, ekku, għandek mit-telf raġun, fimni, dik il-ħaġa li fis-sens inkunu qegħdin minn fuq u mbagħad isna nintefaw dejk u kollha fuq lura u isu qasja f'xaqatna di kistra wisq, dik irridu naħdmu fuqha. Fis-sens ma nafx. Taħseb li hija kwistjoni ta' mentalità jew inkella dak li jkun iserraħ rasu jew kellha forsi mill-lat fiżiku? X'taħseb li hija f'opinjoni tiegħek hija? Jien naħseb iktar bħala mentalità jgħidu istra qegħdin minn fuq, allura jintefgħu kollha lura, imma mbagħad il-biċċa meta nintefgħu kollha lura mbagħad nispiċċaw ninqabdu. Mamma, inna ġviri għattini għaw taħħom minna li kien jew l-ewel wieħed, it-tini għaw naħseb taħħom. Eżatt. Jintafaw li kolla l-ura, un batħi biex tinqabad daqs ta' t-sidmu. Ekku. L-aħħar mistoqsija mas, il-loba li jmiss, x'tixtieq tara inti bħala minna ta' prestazzjoni? Ifimni, l-intella u iktar il-ballun, inkunu iktar moħna hemmhekk, iktar pressing, għax pressing qed nillekjaw ukoll. Ifimni, iktar konċentrazzjoni u anke bħala xuttijiet. Kolla l-security ġifieri. Ej, għanotu każ dak ta' mekkeni dak seta' jagħmlu easy, ġifieri. Bħala players forsi xi tibda mill-informazzjoni li bdiet il-lejla. Ifimni, kieku għall-argument flok kieku jiena il-ken hemmhekk kont inħallih. Kont inħalli hemmhekk, ħalli nżidu l-morata ma kont naqlaw qed mill-midfielder. Jista' jkun ukoll forsi kien xi ftit tajjin, jista' jkun li qalaw għalhekk ukoll. Imma jili. L-aħħar mistoqsija u diet il-vera tal-aħħar, l-appell tiegħek għal min għadu qatt ma ġie hawnhekk isegwi l-logħba fil-klabb tagħna. Le, femni, bħala klabb vera sabiħ ieħor. Femni, ikun hawn atmosfera tal-ġen ukoll. Ġifieri. Le, ma toħroġ is-sakkuntat. Grazie ħafna Massimo, aħna narawkom fil-video li jmiss, grazie ħafna li segwejtuna.